Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ara, kont qed nagħmel ftit eżerċizzju. Tridux tagħmlu ftit eżerċizzju miegħi wkoll. Kont qed nagħmel xi passi lura, xi passi l quddiem u xi kultant naqbeż ukoll. Nibdew? Tlaqna. Pass il quddiem. Żewġ passi lura, wieħed, tnejn u aqbeż darbtejn. Wieħed, tnejn. Jogging on the spot. U nerġgħu. Pass il quddiem. Aqbeż 3 darbiet, wieħed, tnejn, tlieta. U żewġ passi lura. Wieħed, tnejn. Illum Grezzju tal-Van għaddej mir-raħal ta' Żiżi. Qed iġor xi ħaġa speċjali ħafna għal Toni l-kok. Ara għaddej, tila l-fuq, il-fuq, il-fuq u issa nieżel l-isfel. Sadattant, Żiżi u Toni l-kok qed jistennew li l-Grezzju jasal. Toni tajċ kemmu fuq ix-xwieg. Grezzju se jwassallu l-forn il-ġdid li xtara. U jiġri fit-tex jasal dan il-forn il-ġdid għax Toni l-kok ġa għandu kju ta' nies jistennew biex jieklu fir-restorant tiegħu u l-forn għadu ma wasalx. Ara fejnu Grezzju kważi wasal. Grezzju jgħaddi minn quddiem il-ħwienet kollha u żomm Grezzju, fejn bqajt sejjer? Grezzju qas jinduna li qabiżhom lil Żiżi u lil Toni baqa' sejjer wisq il-quddiem. Żiżi tkun pronta tagħmillu s-sinjal u Grezzju jibda jsuq blura ftit ftit. Isa Grezzju, naqra oħra. Żomm Grezzju, issa ġejt wisq blura, aħjar tieħu ftit il-quddiem. Hekk, tajjeb ħafna. U fl-aħħar il-forn il-ġdid ta' Toni wasal. Lura, quddiem. Kos dawn il-kliem vera huma importanti biex jgħinuna nifhmu d-direzzjonijiet. Ara, il-mappa. Kif irridu nimxu biex immorru ħdej it-teżor? Ekku, il-quddiem, imma kemm pass il-quddiem? Ejn nodduhom flimkien. Wieħed, tnejn, tlieta, 4. Biex wasalna ħdejn it-teżor, kellna nimxu 4 passi il-quddiem. U kif irid nimxi biex immur ħdejn il-fjuri? Il-quddiem, imma kemm passi il-quddiem? 5. 1, 2, 3, 4 u 5. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narok, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.